Nilgħukom lura l-akbar spettaklu s-sibfila xija bħalma tafu l-lum il-mistednin speċjali tagħna għandna l-Stefani u l-Nojlin u din ir-rokna tinżel għasel magħkom waqt il-programm tagħna mhux ovvja li jien ħajkollna xi ħadd. Mhux ovvja li jien. Nien ma nafx hekk tafuh xi le. I mean, u jafkom, probablement qatt ma kellimkom jew. Ħajsaqsikom mistoqsijiet u mbagħad intom titirrelataw min taħsbu li dik il-mistoqsija tagħmel sens għalikom. Tajjeb tgħidu mhux ovvja li jien. U r-risposta dejjem titkun mhux ovvja li jien, ma nistgħux inbidlu r-risposta. Ma tistgħu tagħtu spjegazzjoni għal fejn ukoll fir-realtà. Mela bdejna għart li tieni ċans niftaħ ħalqi. Eh dawn. Fuq illum ma' Stef ma tħallinix ngħid kelma. Mela llum tittija ċans tajjeb. Mela, Anna mhux għax biex mhux jħammex xi ħadi tajjeb. Anna, tlieta. Nain we had was I sat in Mr. Sietelum and a little Mr. Andrew Borge Carbot. Kif għan Andrew Colosseo? Mux ħażin, mux ħażin. Is-sena ta' tajba? Lila kukol, ilkom kukol emmek. Attualment nafu minn wara l-kwinti l-Stef u l-nomi. Jafkom u wara l-kwinti għalli, jafkom wara l-kwinti. Fadna ma il-grafika ta' program passat li kien l-sir fuq l-istestazzjon. U kun narta ġima kont nkun looking forward biex namel il-grafika għal dik il-rokna tal-moda biex niftehmu. Torrajt, bodisa għamilna klik, għamilna klik. Għamilna connection. Jina ħanħalli jom fidejk, tajjeb, għarbilom mux ħażin. Tijom ma importax jifilħu dawn. Speċjalment il-Stef. Pero qabel tibda, kunaf li jissa nafu minn inti. Eżatt. Tajba. Kellna fidejk, Andrew. Fidejja. Kellna fidejk, laqna. Minnkom jifhem l-aktar fil-moda. Mhux ovvja li jien. Issa, minnkom huwa l-iktar vanitus. Mhux ovvja li jien. Vera qiegħda kwitas de. Imma għax vera! U min għandu l-iktar rasu jibsa. Mhux ovvja li jien. Għandek xi dubju. Jinkwita l-aktar. Mhux ovvja li jien. Ħabbisajjar l-iktar. Mux ovvja doppja li jien! Għal dik ma tħob, dik ma ndekxan. Jien nikol. Mela, għal-mistoqsija li nis, minn hobbi kol liktar? Zgur li jien, ovvja li jien. Le, ta. Le. Ne, ora, għaw dajn. Tik sirnix, bġan. ċedij. Min jipreferi, plat soppa minn li plat taġin? Jina zgur nipreferi plat soppa. Ovvja li jien, sorry, ovvja li jien. Min isiba bit-ila biex iqum fil-ħodu, jiena għuret minnkom. Mux ovvja li jien. Vera, Stef. Xortan u imma. Dal-axar nasab ma xjuħija għet issir naqar iktar faċli. Min tix waħdek li, ħabib. Illi Ġordan is-salib. U min isiba bit-ila biex jibdel punkċer tal-karozza. Mux ovvja li jien, anka inti naħseb Stef, jew le. Għabel kont inbidlu, mbagħad daħlu daw tal mal-insurance b'xejn. Jiena ma bidlu l-punkċer. Bżonn punkċer, please, rok jiena mela tajt nħu punkċer ma dawk għaddi għamil li stress. U min suq l-aħjar minnkom allura, min suq l-aħjar. Mux ovvja li jien. I wasli t-nisa, għallura jgħabilli noqot kwieta. Ekk, wasli t-tafu għallura, mux ekk? T-wassalni l-għura. U panċer, mela kon tamilu l-għanti, Stef. Wara din, zgur misa tamilu l-għanti. Tajjeb. Issa, min jipreferi bikini mill malja għallawm? Kont nipreferi ja bikini, mux ovvja li nipreferi malja. Insomma, ma ta' nxtamil da' sekk differenza. Skont. U min għandu l-iktar sense of humor? Mhux ovvja li jien. Taħseb? Ara nojli. 50-50 hu. Inti ħallejtek tieħu xi wħud, issa. Orra tħudim. Min jagħmel eżerċizzju fiżiku kuljum. Mhux ovvja li jien, imsawta. U min jippreferi jilbes casual mill-gala. Interessanti. Mhux ovvja li jien. Interessanti, vera. Zgur, mhux forsi jiena, Nojlin dejjem pulita, dejjem irranġata. Jiena fil-ħodu noħroġ b'xari hekk. T-shirt jekk nkun riqda bih, probablement noħroġ bih xi toqba. Nojlin m'għandekx ċans tarab tal-affarijiet. U min jikkonċendra ha aktar biex jaħdem bil-lejl milli binar. Jien aktar binar.
Nifimni, billej le, għax nasib t-nejlaħna mmajna. Nkunu għajjenin unbat. Għasib għonek mux ofjalli mux t-nejlaħna. Mux t-nejlaħna. U min ma joqoċ minnaj dik it-tazza nbit malik el. Emi nħobba, mux li ma noqoċ, le, nħobba, nħobba, ta' t-sambit nħobba, ma mux li ma noqoċ minnajra. U minn ma joqoċ, minn jipreferi, ħarġa fil-kampanja, minn li mixja ħdejn il-bahar. Mux differenza, laqqas. Manka jena, ma ta' mellix differenza. Sorry, ma nisħet intu ħafna good time, imma ma nisħet it-tina mistoqsit li joqorsu ħafna. Nistaw nibżom il-gessin għaw ġenġenġi. Jek, tjad li nitla jina, nibżadawe, betta. Għaxanna bokka bijom il-lum, tafx. Le, le, nibżaw għalijom, nibżaw għalijom. Vera tek me kom jien, ma batem limit tajjeb. L-axar nejn, tajjeb, l-axar nejn. Min jipreferi għara film, min li series? Mux ovvja li jien. Għax mandiċ paċenzja, provaw. Għax mandiċ paċenzja nara series, un bazzo kem narġa. Tant mandiċ inċans nara televizjon. Xi waħda minn dawk li tara landing, per eżempju? Xinuwa? Xi waħda minn dawk li tara landing qabel. Le, għax ma jkollix ħin nara, per eżempju, jgħad dizmin, un bazz nibda ninsa minn kien x'għamel dak, x'għamel li. Ħara ma jtajdila, isma' Stef, għadni kemm rajt, per eżempju, dan it-titlu. Xinu film jew series? Mhux hekk fuxtarja. Għax series tis ikollok commitment. Ma nafx, għad naħseb l-axħar t-nejn, jo, Andrew. L-axħar wahda, minn kom jemmen fil-destin u fil-fortuna? Interessanti. Ha, le, tijiet t-ġibni oħra, sorry. Immorru, għajdi futni oħra. La fil-destin u laqas fil-fortuna? Fortuna, taħdem u t-istinka u t-tbal. Destin, nemmen eħe li jem ċertu destin. Ma nasab id-destin fidejna ija, tam, mux jgħat miktub. Mux waħda minn dawk tal-ħġiġa u tal-ħġiġa. Ejja, saqsuħ tal-axħar, qabel ma mmorru, saqsuħ waħda. Imma me bżon ta' jidinna mux ovvja jiena, irrispondi il-veritat. Jgħat fuq. Għet tinkwetawni jiena, Wendru, għet jisibu gżajr. Minna zillek il-ħwejjeġ biex tilbis il-lum. Oh my god. Jiena zillek il-ħwejjeġ, mux ovvja li jiena, xina vera nħobb il-ħwejjeġ ġifieri. Terġa. Min għamil il-kaktus warajk tixel. Jiena u koll, għax il-kumpanija tiegħi jisima kektaj, so. Għazen rada kif ħatri klamxej. Ettara, ma forkix miftemin, efu, għadi. Endru, sabħallug! Għazzajallug! Grazza ħafna, Endru, l-kumplament għal weekend it-terni l-kupon. Ussera, ta' ovvjament sirna nafu aktar il-Stefani u Noelin. Aħna minn hawnhekk samur naraw intom x'tistgħu tirbħu jekk tkomplu tibatu l-SMS kif niġu lura qatt noqosna l-aħħar loba għal Stef u għal Noelin. Loba tajba din minn ftit ieħor. Ibgħat SMS waqt il-programm The Entertainers fuq 5061 4997 u tidħol biċ-ċans li tirbu. Il-programm tagħna jkompli hawnhekk. L-akbar spettaklu s-sib filgħaxija, grazzi tal-qedin hemmhekk issegu bħalma ovvjament rajtu għandna l-Stefani u Noelin. Wasan nisa l-aħħar loba llum waqt il-programm tagħna. Loba ħelwa ħafna di, ikun hawn min jirbattiha, ikun hawn min jitlaqlu, insomma hija loba ħelwa ħafna. U min jirbaħ din il-loba grazzi għal Dura Selantkom dan il-power bank il-iżgur tiġbżonnu. Ovvjament min jirbaħ din il-loba. Mela, nitlob il-grafika ittella il-ħin, intom tridu tagħmlu l-itwal torri. Importanti kemm tużaw kemm jista' jkun batteriji. Tajjebek, mela, 60 sekonda jtilqu, 3, 2, 1, tlaqna l-aħħar battuta. L-logħba tirrikjedi ħafna paċenzja, u konċentrazzjoni. 30 sekonda.
jibdaw jittiklu 20 sekonda, infatti jonqos l-aħħar 10 sekondi. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Zommu n-nifs? Zommu n-nifs, ovvjament, jider. Steffu. Steffux. L-aħħar loba tintrabaħ minn Steff. Proset, ħafna, proset, ħafna, Noilin. Tep, Elena, Noilin, użat iktar batterija. Użat iktar, ta' imma ħadmet iktar raza Steff. Tajjeb. Issa jew tmur id-dar bil-mixi. Eżatt. Tajba di, kont qed nistenni. Imma m'hekkx tgħidilkom bravo proset, għadna gost. Għadna gost, grazzi tal-istenni. Għadda fl-aħħa ta' belqa wkoll minn hawnhekk nixtieq ningrazzjaw lil Ladies Cafe Reġina tal-Belt kif ukoll Delicato Winemakers u l-Horizons għar-regali li sanatu lil mistiedna li kellna llum. Grazzi ħafna, ovvjament Steff u Noilin. Għadna gost, thank you very much. Ħafna ġifiri, vera, awguri dejjem. Grazzi ħafna. Aħna minn hawnhekk.